Twelit trawwimt u naħseb immut ġol kodba probabbilment. Il-minuta tibda issa. Mark Camilleri, kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Għandek xi ktieb favorit anke meta kont forsi għadek qed tikber? Bħal ħafna naħseb pajjiżna li ħobbu l-kodba trabbejna bit-TV żgħira u naħseb kaxxa tazziju u dar tax-xelti huma tnejn li naħseb qabduni di triq li mbagħad eventwalment spiċċajt nikteb. U nafu wkoll li bħala kunsill issa huwa żmien biżel ħafna likom ukoll. X'għandkom in the pipeline għalina li biex aħna nistgħu ngawdu x-xogħol tagħkom ukoll? Fit-8 ta' Mejju ħankunu qed nagħmlu għall-ewwel darba l-ewwel konferenza annwali dwar il-ktieb li ħatlaqqa fiha minn awturi, pubblikaturi, għal tradutturi, illustraturi, edituri, akademiċi, nies fin-negozju, eċetera. Li interessom il-ktieb. Għandna ġurnata sħiħa minn sigħat naħsbu niddiskutu, nargumentaw, nagħtu proposti dwar il-ktieb biex imbagħad ovvjament il-qudiem jiffurma l-policies tagħna biex inħarsu u mexxu qudiem naħseb l-industrija tal-ktieb li tant hija qalbna dal-pajjiż.